Mis-sena d-dieħla persuni minn pajjiżi terzi li jridu jiġu jaħdmu jgħixu f'Malta qabel jivvjaġġaw lejn pajjiżna jridu jagħmlu test biex jadattaw għas-soċjetà Maltija u jgħaddu minnu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini tal-Aġenzija Identità fl-Imsida mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Bajrin Camilleri u d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg. Il-Ministri Borg u Camilleri spjegaw li lan ta' dawn il-miżuri u li f'Malta jiġu biss ħaddiema ta' kwalità u persuni li lesti jifhmu u japprezzaw dak li għamel is-soċjetà Maltija dik li ġie spjegat li l-kors sa jinkludi tagħlim dwar il-ħajja f'Malta, għarfien bażiku tal-Ingliż u għadd ta' kunċetti bażiċi oħra fosthom dwar il-kultura, l-iġene, id-drittijiet u l-obbligi fuq il-post tax-xogħol u rispett ta' drittijiet ċivili. Intqal li l-pre-departure course sa jibda jsir bil-5 ta' Jannar li ġej filwaqt li mill-ewwel ta' Marzu tas-sena d-dieħla l-Aġenzija Identità sa tikkunsidra biss applikanti li għaddu minn dan il-proċess. Ittestu biss l-ewwel pass tal-applikazzjoni. Kull applikant irid jgħaddi wkoll minn suitability check minn Jobs Plus. Il-Ministru Camilleri qal li dawn il-bidliet jirriflettu l-kelma li tal-Gvern li kien sa jibdel il-mod ta' kif jiġu f'Malta l-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Il-Maltin m'għandhom obbligu jinbidlu għal ħadd, però minn ġej fostna għandu obbligu jinbidel għalina. Però fl-istess ħin nofrulu l-kors u wara jgħaddi minn eżami sabiex ikun jista' jiġi jaħdem fostna. U dan huwa dak ser nagħmlu. Wedna li ħanamlu fil-Labour Migration Policy aktar kontroll fidel awtoritajiet Maltin, però wkoll aktar stabilità u dawk ir-riżultati ġiegħed jidhru. Min-naħa tiegħu d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg innota li l-kunċett tal-kors jixbaħ lill-skills pass li ddaħlet fis-settur tat-turiżmu. Minn dak l-esperjenza li wieħed ġabar anke jaħdem mal l-operaturi u l-oqsma tal-ospitalità u t-turizmu, issa qed nieħdu deċiżjonijiet iktar importanti ma' setturi l-oħrajn kollha fl-ekonomija tagħna. Tħabbar ukoll kors ġdid tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi li diġà qegħdin Malta u li ħaddiema li jkunu ilhom sena Malta jista' jiġġeddilhom il-permess għal aktar minn sena billi jkunu diġà draw Malta u jkunu aktar produttivi.